Takruha, jien rafta. Qatt ma ħsibt li tista' tħobb kull tbissima u tant ħlewwa li fik sakemm għamiltni mama il-ħitan kon ġewwa qajthom għalik tiġi bġirija għal fuqi meta nerġa' d-dar mix-xogħol. Propju jiena li qatt ma ħsibtni maqtuwa għal dan l-irwol. Tiri l-fuq lele mhux biki tajnejja tmur. Hawn jiena tibżax mill-mostru l-fatat meta fl-arja nollik għax is-sens ta' ħajti sibtu fik. Kont insejt kif tkun ferħan int li ġejt f'ħajjitna dawwar tidlam meta nkunu ma' xulxin. Nixtieq mod kif nista' nwaqqaf il-ħin minix ċert jekk is-sinsa l-età kbirx għalmenu jien. Tista' tibqa' tajjat li mama imma nkunu tfal flimkien. Tiri l-fuq lele mhux biki tajnejja tmur. Hawn jiena tibżax mill-mostru l-fatat meta fl-arja nollik għax is-sens ta' ħajti sibtu fik. Kelli ħafna ħolm li tar marriħ imma l-ħolm tiegħek trid tibqa' taħdem għalih. Jibqa' hu il-logħob bis-serjetà tikdeb qatt u għex il-verità. Jekk tiżbalja se tilqek il-mama. Tiri l-fuq lele mhux biki tajnejja tmur. Hawn jiena tibżax mill-mostru l-fatat meta fl-arja nollik għax issa din ħajti ngħix għalik. Brava.